Joseph John Aġus ta' 42 sena minn Birkirkara ġie akkużat li ta' fastidju, inġurja, għeddet u bl-emil tiegħu beżża lill-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona. L-akkużat ilu jwettaq dan l-aġir tul dawn l-aħħar 3 xhur. Nhar il-ġimgħa li għadda Aġus kien akkużat ukoll li għedet u attakka 4 uffiċjali tal-Pulizija li arrestawh. Il-Pulizija talbu lill-qorti biex toħroġ ordni ta' protezzjoni fil-konfront ta' Aġus sabiex ikun protett il-Ministru Cardona u l-familja tiegħu. L-akkużat ma natax il-libertà proviżorja u ntbagħat fil-ħabs ta' Kordin. Caroline Hayden ta' 29 sena, residenti Marsa Scala, ġiet akkużata li f'Lulju u Awwissu ta' din is-sena wetqet serq ta' basktijiet b'diversi oġġetti fihom mill-bajja ta' San Tumas f'Marsa Scala. Hija ġiet akkużata wkoll li aċċettat għandha oġġetti misruqa sabiex tbieħhom, kif ukoll li nhar il-15 ta' Awwissu kisret is-sentenza sospiża mogħtija fil-konfront tagħha. L-akkużata wieġbet ħatja għall-akkużi miġuba kontrija u hija ingħatat 18-il xahar ħabs.